Il-Partit Laburista jibqa' dejjem it-tarka u d-dar naturali tal-ħaddiema. Dan derbiċċar fi żjara li saret aktar kmien illum mill-amministrazzjoni u membri parlamentari tal-Partit Laburista ma' residenti u sidien ta' negozji minn setturi differenti. F'waħda minn sensiela ta' żjarat bħala parti mit-tħejjija għal jum il-ħaddiem huma setgħu jsegwu mill-qrib l-andament pożittiv tan-negozju u s-sens ta' fiduċja li nibtet fil-ħaddiema u sidien tan-negozju sforzi diversi għajnuniet u benefiċċji li ta' il-Gvern biex isaħħaħhom. Il-membru parlamentari Amanda Spiteri Grek irrimarkat kif il-Partit Laburista minn dejjem kien il-moviment bruħ soċjali li għandu għal qalbu il-ġustizzja soċjali. Irridu nibqgħu nindukraw u naraw illi id-drittijiet tagħhom inħarsuhom. U relevanza dejjem ħajkun hemm, lokal titjib dejjem ħajkun hemm u aħna propju għalhekk dejjem irridu nħallu sinjal li aħna qegħdin hemm biex inkomplu nisimgħu, biex inkomplu nbidlu, biex inkomplu nkunu favur il-ħaddiem. Il-kisbiet li wetta il-ħaddiem Malti kienu kbar matul is-snin li għaddew u rridu nkomplu niksbu kisbiet akbar. Għaliex dak huwa li fil-verità xi fisser il-Partit Laburista. Intant l-appell ewlieni f'dawn il-jiem il-membru parlamentari Omar Farrugia huwa li nhar l-ewwel ta' Mejju il-poplu jingħaqad ma' ċelebrazzjonijiet imħejja mill-Partit Laburista bħala turija ta' fiduċja fil-ħaddiema u fil-bżulija tagħhom. Il-Partit Laburista kien għadu u ser jibqa' il-Partit tal-ħaddiema u dan stenna nivverifikaw ħdalodu fit-Triq Repubblika fil-Belt Valletta fejn iltqajna man-nies, iltqajna man-negozji u qegħdin jirriflettu l-istess sentiment illi rifletta bih il-Prim Ministru Robert Abela il-biera fil-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista. Aħna kommessi illi nibqgħu naħdmu għal ġid dan il-pajjiż u nhar l-ewwel ta' Mejju ngħaqdu hawnhekk ġewwa l-Belt Valletta sabiex inkomplu niċċelebraw il-ħidma sħiħa ta' ħaddiem Malti, tan-negozju Malti, ta' dak kollu li għamilna gburin li aħna Maltin.